Il-ħin huwa s-6:15 filgħodu. 211 sena ilu hawnhekk seħħet splużjoni f'dawn l-imħażen li kienu iżommu l-isplussiv. Din l-isplużjoni propju nstemet minn hawnhekk ġol Birgu ovvjament minn inħawi fil-viċin fosthom Bormla u anki l-Isla. It-traġedja tista' tgħid kienet evidenti. Aktar minn 200 persuna tilfu ħajjithom. Kienu madwar 18,000 kilogramma ta' porvli li splodew f'daqqa. Fost il-vittmi kien hemm soldati Ingliżi u Maltin u anki persuni ċivili, ħafna minnhom mill-Birgu. L-istoriku Joan Abela tisħaq li l-esplużjoni seħħet f'kuntest partikolari fejn il-forzi Ingliżi kienu f'battalji kontinwi kontra l-forzi Franċiżi ta' Napoleon. Dak iż-żmien ukoll kellek każijiet fejn inti kellek l-Ingliżi li qed jiġġieldu kontra l-forzi Franċiżi li kienu qegħdin jagħmlu sforzi biex jidħlu f'partijiet mill-Italja. U propju dan l-isforz li huma jissupplixxu truppi ġewwa Sqallija biex huma tikomplu fit-triq tagħhom li jiddefendu partijiet mill-Italja, kellek il-Malta li kienet qed tisservi bħala bażi biex jiġu dawn it-truppi. Abela tispjega kif il-faġrat l-esplużjoni fl-għodwa sajfija fil-Birgu. F'din il-ġurnata fit-18 ta' Lulju tal-1806 kien qed isir preparament biex ċertu splussiv jiġi trasferit ġewwa Sqallija. Kellek ċertu Brigadier Anderson li kien inkarigat minn din l-operazzjoni u sfortunatament dal-Brigadier ma mexiex kontra l-istruzzjonijiet tiegħu u uża xi għodda tal-metall biex ineħħi il-fuses minn mal-esplussiv. Din ikkawżat sparks bil-friction u ġrad l-esplużjoni traġika biex ngħidu hekk. Lil Abela nistaqsuha tħassib ta' bosta Maltin dak iż-żmien li kellhom l-esplussiv maħżuna wara bibhom. Fil-fatt il-post fejn kienu maħżuna dan l-esplussivi ġewwa l-Birgu kienet casemate illi bażikament huwa maħżen tal-artillerija. U prattikament din hija kamra ġewwa iswar u għalhekk il-Maltin kienu qegħdin jagħmlu ċertu reżistenza u ma ridux illi dan l-esplussiv ikun daqshekk viċin tad-djar tagħhom. L-istorja tajt ukoll il-Kummissarju Ċivili responsabbli mill-Gżejjer Maltin dak iż-żmien Alexander Ball li kien ferm maħbub fost il-Popolin ħadem kemm felaħ biex dawk mill-quta jieħdu kumpens xieraq. Kummissarju ċivili dak iż-żmien li kien Sir Alexander Ball fejn mill-ewwel ħadem biex jikkumpensja imqar parzjalment il-familji tal-vittmi. ċertu talbiet ta' Ball ġew miċħuda l-ewwel mill-Gvern Ingliż, però wara il-Gvern Ingliż sal-1811 prattikament ikkumpensa f'madwar 18,000 lira sterlina lil bosta familji.